apostli qabli jiena mort fil-Arabija u mbagħad rġajt lura lejn Damasku. Imbagħad 3 snin wara tlajt Ġerusalemm inżur lil Kefa u bqajt miegħu 15-il ġurnata. Mill-apostli l-oħra ma rajt il-ħadd ħlief lil ġagbu u l-mulej. F'dan li qiegħed nikdbilkom nixhed quddiem Alla li m'iniex nikdeb il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Mulej, inti taf kollox, inti taf li nħobbok. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta waslu fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: In-nies min jgħidu li hu bin il-bniedem? U huma wieġbuh: xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż x'mun Pietru qallu: Inti l-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: Ħini jient x'mun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-dem u l-laħam u r-rigdan, imma missier li hu fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-sisien tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet. Kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' żewġ apostli tal-martirju tagħhom. Ma llum qegħdin niċċelebraw il-festa tal-Knisja kollha għax f'dawn iż-żewġ apostli aħna niċċelebraw dak kollu li l-Knisja hi. U dan beda għax tawa Kristu permezz tagħhom ta' identità iffurma. U dan niċċelebrawh għax huma l-ewwel nett għażlu li jkunu kollha kemm huma ta' Kristu u ħallew il-Kristu jibdilhom fix-xbija tiegħu. Pietru kien dak illi Ġesu għażlu biex ikun l-ewwel wieħed fost l-apostli. Kien dak li l-ewwel wieħed daħal fil-qabar wara li Ġwann nistennieh. Kien il-punt ta' riferiment għall-Knisja ta' Ġerusalemm. U Pawlu kien dak illi dan it-tagħlim li għadda Ġesu lil Pietru l-apostli l-oħra xerdu mad-dinja kollha magħrufa ta' dak iż-żmien. U bid-dem tagħhom issiġillaw dak kollu li jarrafhom Ġesu. Mela ejja f'dak id-dem li aħna ta' kuljum inxerdu wkoll f'dawk is-sagrifiċċji żgħar li jiġu mitlubin minna ukoll nissiġillaw ħajjitna kollha kemm hija għall-Kristu. U hekk inkunu xhieda tal-istess fidi ta' Pietru u Pawlu għal dawk kollha ta' madwarna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nagħmlu issa l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, li b'en waħdini ta' Alla,
imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedwin u għall-fidwa tagħna, u ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem b'fom il-profeti, u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dunubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejja issa f'xirka waħda maqudin mal-istess Pietru u Pawlu bl-interċessjoni tagħhom inwasslu quddiem missierna li huwa fis-smewwiet it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Papa biex ikun sinjal kostanti ta' għaqda u imħabba fuq l-art għall-Knisja kollha ta' Kristu. Nitolbu għall-isfqijiet tad-dinja kollha biex ikunu xhieda ta' dak kollu li għaddewna l-Apostli tul iż-żminijiet kollha. Nitolbu għall-familji kollha tagħna ħalli huma wkoll ikunu xhieda f'dik il-Knisja domestika ta' dak kollu li għaddewna l-Apostli San Pietru u San Pawl. Nitolbu għal ruħ Teresa Azzoppardi biex int mulej taqgħadha l-eternità miegħek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li t-talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal quddiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsakrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikollna l-għajnuna biex niċċelebraw dan is-sakrifiċċju bla
bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr, għax int għoġbok timla bil-ferħ li l-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl, Pietru mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi u Pawlu li mgħallem għaref fis-sir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja mill-fdal ta' Iżrael li ieħor xerret l-għarfien tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi fl-għaqda sħiħa. Hekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemew il-familja waħda ta' Kristu u bdew flimkien sar-rebħ tal-martirju fil-ġieħ li d-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Teresa Azzoppardi
li joġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-ma'mudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art, ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarrex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidina Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina ġisem danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
il-mulej li nibqgħu b'qalb safja li kellu x-xorb li ħadna biex dan it-toll li inti tajtna jkun jiswinna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sakrament, nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja hekk li nitħejjew dejjem fil-ħabba tiegħek u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna maqudin fil-qsim tal-ħobs u t-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Ngħidu tliet Ave Marijiet f'ġieħ tliet tiem li Marija Omna Marija damet fil-qabar. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.